Il-grigalata qawwija li ħakmet lil pajjiżna fl-aħħar ta' frar li għadda waslet biex saru l-akbar qatt ta' talbiet ta' assigurazzjoni għal ħsarat li ġarbu sidin ta' djar jew vettura tagħhom. Skont stħarriġ tal-Assoċjazzjoni Maltija għall-Assigurazzjoni, il-valur tat-talbiet kollha li daħlu tul dan ix-xahar jaqbes 8,600,000 euro u jkopri ħsarat li saru fuq proprjetajiet privati, kummerċjali, opri tal-baħar u vetturi. Id-Direttur Ġenerali tal-Assoċjazzjoni Adrian Gallia spjega li b'kollox persuni assigurati jagħmlu ftit anqas minn 2,000 talba għall-għajnuna minħabba danni li sofrew kawża tal-maltemp. Kien hemm ftit inqas minn 2,000 talba, jiġifieri 1,960 talba, illi l-ammont komplessiv tagħhom kien ilaħħaq madwar 8.6 miljun euro. Meta nħarsu lejn kif huma maqsumin dawn 8.6, tajjeb, pratikament għandek il-parti kbira minnhom ġejjin minn ħsarat li saru fuq proprjetà. Madwar 8% ta' dawn it-talbiet intlaqgħu diġà u s-Sur Gallia spjega li huwa mistenni li kull talba tintlaqa' fi żmien illi ġej. L-Assoċjazzjoni stmat li 3,300,000 euro se jkopru ħsarat fuq proprjetajiet kummerċjali, 900,000 euro se jkopru ħsarat li ġarbu opri tal-baħar u 600,000 euro ntalbu minn persuni li ġarbu ħsarat estensivi fuq il-vetturi tagħhom. Is-Sur Gallia stqar ma' One News li l-akbar nefqa mistennija tkun fuq proprjetajiet privati li n-nefqa għalihom qabżet 3,700,000 euro. Kien hemm talbiet ta' claims għaliex pannelli solari jkunu taru jew inkella spiċċaw fuq proprjetajiet oħra jew inkella addirittura spiċċaw anke f'nofs it-triq. Jista' jkollok talbiet oħra pereżempju għal ħsarat li tkun saret fuq proprjetà għaliex ikun hemm ammonti kbar ta' ilma, allura jkun daħal penetra l-ilma anki fil-ġebla jew anki ġodjar, jew inkella pereżempju għaliex minħabba li riħ qawwi again ikunu saru ħsarat fuq bibien jew aperturi jew twieqi. Is-Sur Gallia qal li dan l-ammont ma jkoprix il-ħsarat kollha u jistma li jammontaw ħafna aktar miċ-ċifra stabbilita. Dan għaliex ħafna persuni jażlu li ma jissigurawx ħwejjiġhom. Minkejja li fuq il-medja soċjali rajna nħawi bħax-Xemxija, Buġibba u Spinola kompletament marqa, l-aktar żoni fejn saru talbiet għall-għajnuna kienu ta' Sliema u l-Port il-Kbir. Il-parti kollha tan-naħa ta' fuq ta' Malta li tmiss mal-Grigal ġifieri li bażikament qiegħda tilqa' l-Grigalata kienet l-iktar parti li sofrit il-parti kbira ta' ħsarat. U bejħet u ieħor ngħidlek li bejn 70-75% ta' dawn il-claims kollha ġifieri ta' dawk 8.6 miljuni ġejjin minn dawk iż-żoni tajjeb, ġifieri Għawdex ukoll sofrit il-parti tagħha. Is-Sur Gallia żied jispjega li għalkemm l-Assoċjazzjoni mhux qed tantiċipa tibdil notevoli f'dawn iċ-ċifri se tkompli ssegwi s-sitwazzjoni mill-qrib. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.